L-atmosfera fl-Livigno toġobni ħafna. Toroq jilqawk, djar vera sbieħ, u din Hotel Miramonti, il-hotel li tilqa ħafna Maltin li jiġu f'dan il-post. Ħadni ftit aktar easy dal-għodu, u d-deċidejna naqbdu din ix-xarabank minn flok noqogħdu nimxu, u Stellina ġabitilna dil-coach apposta. Matteo, id-driver drana wkoll. Tant li xellinna sound tana l-mikrofon u spiċċajna nkantaw. Insomma, nippruvaw nkantaw. Leħen, li ma bħalu ma jitunki. Stellina tkanta miħaj. Stellina s-sakta menġi. Intrepti, ejja. Nell'arto dei cieli. E guardi. Ma c'è pace qua giù. Guarda. Bella morena. Sotto questa luna piena. U Matteo ma tantx dam wisq biex jinguna li jagħmel żball kbir. Wasalna quddiem waħda mill-pisti f'Livigno. Fix-xitwa konna lesti warmat biex niskijaw hawnhekk. Imma x'se jiġri? Silġ m'hawnx. Minn flok hawn dan il-park. Ta' nilabu, smida l-park fej tista toqgħod tilab. Ma mhux għat-tfal biss, ġanka aħna ħanilabu. Vera, Stellina, kollox se nagħmlu. Għamlek kbar tfal żaxxu, żan, insomma, ma rridux xi wieħed, anzjani. Ejja, morru ġibu tajer kollha, ġibu tajer. Kollox xi nit ngħidilkom. Għalfejn kollu snow. Eżatt. U għonek kolla fej konna bdejna l-għu għal-darba l-skijaw. Iżak bettara, id-debut tijaj s-sajfinkina u issa id-debut tijaj bittajer. U issa, x-se namlu? Sempliċi, se ninżlu għal-isfel fuq tajer. Għaddejni wkoll, missaj miżdi, jgħidula l-crazy jump. U sibna li din it-tifla taqbeż kemm tifla u bdiet tagħmel akrobatiji fl-arja wkoll. Okej, ħanaw x'inhu ġej, qed jisfidawni li nagħmel bħala. Tlajna jiena Andy u Matthew, ma għal xi raġuni l-attenzjoni bħal solt waqgħet fuqi. Kollha jistennewni nagħmel bħal dik it-tifla minn għalihom. Minn ħal-oħra jien bdejt nara mill-loli. U rajt li l-dawn il-baqal jiġru għara xurxin. U l-oħrajn għadhom għaddejjin bil-kummenti. Jien nisfida li l-nifsi biex namila. Ok, ma rnexxilix ma l-ewwel darba. Imma ma t-tieni rnexxieli ta'. Inżilt u li kien għalija bat li l-xaħat minnom fuq din. Ma nsomma ħfirtilhom. Wara xamlit li Stellina minn fuq. Ok, sparixxejt. Mort il-hotel biex dilt u sibtruħi fil-latterija. Għaw hekka din il-latterija. Latte, ġifieri flimkien fejn jagħmlu l-ħalib, ġobon immaġina ġbejniet. Il-kotta. Ġelat, di sena per riproduċu ġelat, għamlek għamlu kull tip ta' ġobon. Abadni l-ġuħ, ħafna ġuħ. Illum, Stellina, inħobbok ftit iktar. Ma ngħidlek għaliex, għax inti fil-ħodu għatli ħaniklu l-bivjo llum.
Jina mart niċċekkja naqa, konna din indura ta' niċċekkja ftit. Għatli, għattilom izna dal-bivjo kifinu xinqapit ma flikel. Għallu l-bivjo għet mill-iktar restaurant posh u tajbin li għaw, jina għatun għasni bim. Posh. Unt għajna mal-propietarju. Ankora koni maltesi stasera, eh? Ancora koni maltesi. Siamo un po'. È un piacere per noi. Post vera sabiħ, kwit u posh. Ħafna mill-affarijiet isajru għam u d-dimek. Buon appetito, signori. Grazie. Grazie. Giusto? U li kien? Naħseb l-espressjoni ta' fuq wiċċna, tgħid kollox.